Għajdu liftitek dil-ġurnata xi tfisser għalikom illum? Jiena ġejt hawnhekk ma' sħabi ilhom jistennew għad il-ġurnata. Ġejt niċċelebrahom. Ġejt issupportjhom. Ovvi, ovvi. Xi tfisser għalikom li ġiet magħkom qed issupportjahom? Xi ħaġa sabiħa, festa ta' kulħadd mhux tagħna biss. Eżatt. Għalija tfisser ġurnata sabiħa ħafna għaliex nara li kulħadd huwa ndaqs fis-soċjetà Maltija għandi ħafna ħbib tiegħi li ħajgawdu bissieh minn din il-ġurnata nemmen illi hija ġurnata illi ħajkollha kif tgħid repercussion sajmin ħafna s-soċjetà Maltija u anke tfal. Kif nafu illi ġiet tal-adozzjoni ilha li għaddiet, hemm diġà persuni LGBTI li għandhom it-tfal kemm b'mod naturali u anke għaliex adottaw. U nemmen illi permess tal-liġi kif jħatgħaddi ħajkun hemm iktar skrutinju u allura dan ifisser li ħajkun hemm riżultat aħjar għat-tfal. Rej, xi tfisser din il-ġurnata li kellu? Huwa mument storiku fejn naħseb l-imħabba tir-renja mingħajr frontieri u naħseb pass storiku għal Malta anke għall Ewropa li aħna l-Maltin qegħdin fuq qudiem fuq din li xu. Ċertament il-fatt li llum tad-diliġi ma jfistrix li minn għadha l-affarijiet ikunu perfetti għax hemm storja sħiħa, ħajja sħiħa tan-nies. Jiena kbur li nista' ngħid imma li llum qiegħ taw f'dal-mument f'dal-mument storiku. Issa dak li jiġri l qudiem jalla dejjem jibqa' jwassalna għal iżjed għaqda fis-soċjetà tagħna bid-diversità kollha li hija xi ħaġa sabiħa.